53 sija tal-BOV Volleyball Marathon waslu fit-tmiemhom il-ħadd f'nofs il-lejl fejn inġabret is-somma ta' aktar minn €466,000. €466,688 miġbura għad-Dar tal-Provvidenza din is-sena! Grazzi! 40 plejer maqsumin f'5 timijiet baqgħu jilagħbu bla waqfien mis-6 tal-ġimgħa filgħaxija bil-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono tat bidu għal din il-maratona. Fader Martin Mikallef, id-direttur tad-Dar tal-Provvidenza, esprima l-gratitudni tiegħu lejn il-poplu Malti wawċi kif ukoll lejn il-plejers, il-volontira, il-membri tal-Kumitat Organizzattiv, l-sponsors, l-istazzjonijiet televiżivi, kantanti u daw kollha li b'xi mod jew ieħor għenu biex din il-maratona tkun suċċess. Il-ħadd filgħodu l-Arċisqof Charles Scicluna ċelebra qudiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Provvidenza fejn enfasizza s-solidarjetà u rringrazzja lil Alla għall-mexxejja tajba li d-dar dejjem kellha. L-Arċisqof iltaqa' wkoll mal-plejers u l-volontira li taw semhom f'dawn l-aħħar 3 ijiem biex il-maratona tkun suċċess.